Lilkom ma rrispondewkomx, issa daqt iridu jispjegaw lili tal-mistħija saħqet dan Isabel Bonici f'kumment li ħallet fuq il-paġna ta' Facebook ta' Net News, kumment b'reazzjoni għal fatt li l-Ministri Laburisti ma rrispondewx il-mistoqsijiet li saru mill-ġurnalisti ta' dan l-istazzjon dwar id-deċiżjoni li jerġa' tal-impjeg lil Kert Buħaġar mal-Lenz. Kert Buħaġar huwa wieħed mill-persuni akkużati bil-qtil involontarju ta' żagħżugħ Jan Paul Sofija li safa vittma ta' tiġrif ta' binni fil-post tax-xogħol lura fl-2022 li ma tiġrif ġie kkawżat kif saħqet l-inkjesta frott sfruttar ta' regolamenti. Isabel Bonici saħqet li anke hekk il-mistoqsijiet tal-ġurnalisti ta' Net News ġew injorati mill-Kabinett Laburista li ser ikollhom jirrisponduha dwar din id-deċiżjoni li ma deċiżjoni waslet saħansitra biex Robert Abela jagħmel bidliet fid-dekasteri ministerjali b'sorsi li tkellmu ma' din il-Kamra tal-Aħbarijiet jisħqu li Lenz spiċċa trasferit Antoine Bonici mingħand Zrinzo Zoppardi minħabba disgwit li nqala bejn il-Ministru Stefan Zrinzo u l-pressjoni interna fih dan il-Labor sabiex Kert Buħaġar jiddaħħal lura mal-Lenz. Bl-iskuża tal-Prim Ministru Robert Abela surrealment tkun dik li l-istess Buħaġar xorta waħda kien għadu jitħallas. Kert Buħaġar baqa' impjegat tal-Awtorità tal-Artijiet minn dejjem. Qatt ma ġie mkeċċi mill-Awtorità tal-Artijiet, kien temporanjament sospiż u li kienet jirċievi l-paga kif spjegajt il-kollega tiegħek daħal lura fuq il-post tax-xogħol fl-istess kariga li kellu u li baqa' dejjem iżomm. Intant bosta kummenti wkoll esprimew simpatija ma' Jan Paul Sofija li minħabba deċiżjonijiet ta' dan il-gvern għal darb'oħra qed terġa' jkollha tgħaddi minn perjodu diffiċli. Ħafna kienu dawk ukoll li qalu li jinsabu dispjaċuti li mhux talli tħalla jidħol jaħdem mal-Lenz persuna mixlija b'qtil involontarju imma li għall-Kabinett Laburista dak li ġara qisu xejn mhu xejn. Min-naħa l-oħra l-Partit Nazzjonalista appella kemm il-darba sabiex Kert Buħaġar jerġa' jiġi sospiż mill-pożizzjoni tiegħu fl-Awtorità tal-Artijiet għall-inqas sakemm jgħaddu l-proċeduri kriminali. Dan sabiex tiġi rispettata l-familja tal-vittma li spiċċaw fix-xena politika minħabba Prim Ministru u Gvern xpronat mill-filosofija ta' xejn mhu xejn. Apparti minn hekk fil-jiem sussegwenti, Isabel Bonici saħqet fuq l-importanza tal-appoġġ tal-poplu sabiex dak li ġara lil bena jekk jista' jkun ma jerġa' jsaħqat u kien għalhekk ukoll li wissiet li l-Kabinett Laburista issa jrid jagħti rendikont ta' emilu.